Nilqakom għal programm Mit-sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Father Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna illum. Fir-riflessjoni tagħna llum dwar il-ġrajiet tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima se nkomplu nirriflettu fuq it-tielet dera propju 13 ta' Lulju tal-1917. U llum se nibdew nittrattaw il-famuż tielet sigriet ta' Fatima. It-tlet biex ngħidu hekk sigrieti għaliex dan huwa t-tielet, l-ewwel u t-tieni diġà rajnihom, l-ewwel wieħed kien id-dera tal-infern, it-tieni wieħed kienet hekk il-Madonna li kienet qed titlob il-konsegrazzjoni tar-Russja u tqarbin ta' riparazzjoni lejn il-qalb immakulata tagħha fl-ewwel għal 5 sibtijiet wara xulxin kull l-ewwel sibt tax-xahar. Imbagħad it-tielet parti dan is-sigriet li damet ma ġiet imxandra kienet tinsab diġà miktuba fil-Vatikan għal numru ta' snin u kienet imħarsa mill-Knisja. Kien hemm ansjetà u biża' kbira f'ċerti persuni biex ikunu jafu x'hemm f'dan is-sigriet. U fl-isfond ta' diversi ġrajiet fis-sena 2000 il-Papa Giovanni Paolo II kien iddeċida illi dan is-sigriet, it-tielet sigriet ta' Fatima, jiġi magħruf. Nixtieq nagħmilha ċara mill-bidunet uħud ta' din isostnu sal-lum il-ġurnata illi l-Knisja mhux vera żvelat it-tielet sigriet ta' Fatima kif inhu, illi l-Knisja babsitu, illi l-Knisja ma qalitx l-affarijiet kif inhuma, imma qed taħbi xi ħaġa mit-tielet sigriet ta' Fatima. Nixtieq infakkar eżisti li il-Papa Giovanni Paolo II kien awtorizza il-Kongregazzjoni ta' Dottrina tal-Fidi permezz tal-Kardinal Ratzinger sabiex jippromulgaw kollox u Luċija nfisha Sur Luċija ta' Fatima konfermat li dak li ġie ppubblikat mill-Vatikan huwa dak li kitbet hija. Għamlet dan anka meta il-Papa kien bagħat il-Tarcisio Bertone bħala kardinal sabiex jiltaqa' magħha u jagħti u jikkonferma eżistijej l-awtentiċità ta' dak kollu l-Vatikan kien ippubblika. Ġifieri ma nixtieqx noqgħod nidħol u naħli ħin f'dawn l-ispekulazzjonijiet li hawn issibu fuq l-internet, websites u forsi xi programmi xi kuntant. Nixtieqkom li kemm aħna nieqfu ma' dak li qaltilna l-Knisja fejn jidħol dan it-tielet sigriet ta' Fatima. Illum se naqraw it-tielet sigriet u dokumentazzjoni wkoll li hija marbuta minnu. It-tielet sigriet li ġie żvelat fit-13 ta' Lulju tal-1917 kien miktub minn Sister Luċija u kif qedtilkom ġie magħruf fil-pubbliku. Luċija tikteb hekk. Wara żewġ partijiet li ġa fissirt fuq in-naħa tax-xelluk tal-Madonna u ftit il fuq ukoll rajna anġlu b'xabla bin-nar ħireġ minna f'idu xellukija. Malli ixerrija bdew ħerġin ilsna tan-nar li deru li qishom ser jagħmlu lid-dinja ħuġġieġa waħda. Iżda dawn bdew jintfew hekk kif bdew jaħbtu madija qawwija li bdiet ħirġa mill-lid il-leminija tal-Madonna. Waqt li ppunta idu il-leminija lejn id-dinja, l-anġlu qajjad bleħenoli. Penitenza, penitenza, penitenza. U aħna rajna ġodaw l-qawwi li juwalla. Xi ħaġa li kif jidhru n-nies meta jgħaddu minn quddiem mera. Isqof libes bl-abjad, derilna li kien il-Papa. Isfijiet oħra assisin irġiel u nisa reliġjużi kienu telgħin muntanja wieqfa li fuq il-quċċata tagħha kien hemm salib kbir magħmul minn skuk tal-balluta tas-sufra. Bis-sufra għadha mwaħla. Xkatladgof kollu xtur. Qabel ma wasal hemm il-Papa, nofsu jirtot u jitsappab, miġruħ u mnikket, għadda minn ġebelt kbira nofsa mġarfa.
jitlob għall-erwieħ tal-itzma li ltaqa' magħhom fi triqtu. Darba li laħaq l-quċċata Arkubtejh f'siq is-salib il-kbir ġie maqtul minn grupp ta' soldati li sparawlu bullets u vleġeġ. U bl-istess mod mitu wkoll wieħed wara l-ieħor. Waħda wara l-oħra l-isfijiet, il-qassisin, l-irġiel u n-nisa reliġjużi u bosta lajċi ta' pożizzjonijiet u karigi differenti. Taħt iż-żewġ dirajn tas-salib kien hemm żewġ anġli kull wieħed b'sasla tal-kristall f'idu li fihom bdew jiġbru dmija tal-martri u bl-asperġes ibixxu l-istess dmija fuq l-erwieħ li kienu fi triqthom lejn Alla. Meta il-Papa Giovanni Paolo II eżistijaj kien ġewwa Fatima fit-13 ta' Mejju tal-2000, il-Kardinal Angelo Sodano, dak iż-żmien il-Kardinal Segretarju tal-Istat, awtorizzat minn Giovanni Paolo II, kien għamel anka f'ismu din l-istqarrija. Ħanaqra kif inhija. Fl-okkażjoni solenni ta' żjara tiegħu ġewwa Fatima, il-qdussija tiegħu talabni nagħmlilkom din l-istqarrija. Bħalma tafu l-għan ta' żjara tiegħu ġewwa Fatima kienet biex jibbetifika liż-żewġ rajja ċkikna. Madankollu u jixtieq ukoll li l-pellegrinaġġ tiegħu iġeddet ir-ringrazzjament u l-gratitudni tiegħu lill-Madonna għall protezzjoni li tagħtu u għadet tagħtih matul il-papat tiegħu. Din il-protezzjoni tidher li għandha x'taqsam mat-tielet sigriet ta' Fatima. F'din il-parti fost dawk li hemm miktub hemm dera profetika li tixbaħ il dawk li nsibu fil-Kodba Mqazza, imma li ma tagħtix dettalji fotografiċi ta' ġrajiet li ser iseħħu fil-futur, imma fil-qosor u fuq sfond uniku tagħti fatti li jinfirxu ma' żmien, imma mhux neċessarjament wara xulxin u fuq l-istess sul ta' żmien. Għaldaqstant din il-kidba trid tiġi interpretata fuq tifsira ta' simboli. Id-dera ta' Fatima fuq kollox għandha x'taqsam mal-gwerra mis-silta mis-sistemi ateistiċi kontra l-Knisja u l-Kristjani u tagħti tifsira ta' dbatijiet kbar li sofrow dak li ta' uxida tal-fidi tagħhom matul l-aħħar seklu tat-tieni millenju. Hija triq tas-salib bla tmiem mmexxija mill-papiet tas-seklu 20. Skont l-interpretazzjoni tar-rajja ċkejknin li dan l-aħħar ġiet ukoll ikkonfermata mis-Soru Luċija, l-isqof bil-bies abjad li jitlob għal-fidili kollha huwa l-Papa. Hekk kif iterraq bidbatija kbira għall-plitzma ta' dawk li kienu ħadu l-martirju, isfijiet assisin reliġjużi rġil-nisa u bosta lajċi lejn is-salib u wkoll jaqa' mal-art isu mejjed wara li sparawlu bil-kbir. Wara l-attentat ta' qtil ta' 13 ta' Mejju tal-1981 derċar li kienet id ta' li mexxiet il-bullet biex jenet il-Papa waqt dak l-ġieħ kollu biex jieqaf u ma jirfis fuq l-għadba tal-mewt. Dan kien kliem il-Papa Giovanni Paolo II fil-meditazzjoni li għamel mill-Polikliniko Ġemelli l-Isfijiet Taljani fil-1994. Meta l-isqof ta' Fatima għamel żjara ġewwa Ruma, il-Papa ddeċida li jagħtih il-bullet li kienet baqgħet fl-art tal-ġib meta kien sar l-attentat fuq ħajtu biex tiġi miżmuma fis-santwarju ta' Fatima. L-isqof iddeċida li dik il-bullet tagħmel parti mill-istess kuruna li hemm fuq ras l-istatwa tal-Madonna ta' Fatima. Il-ġrajiet li seħħew wara xulxin matul l-1989 għenu biex sfaxxaw kemm ir-reġimi tal-Unjoni Sovjetika kif ukoll dawk ta' numru ta' pajjiżi fl-Ewropa tal-Lvant li l-koll kienu jħaddmu l-komuniżmu li kien imexxi l quddiem l-atejiżmu. Għal dan kollu, il-qdussija tiegħu Giovanni Paolo II minn iħqalbu jirringrazzja lill-Verġni Mqazza. Madankollu f'naħat oħra tad-dinja, il-Knisja u l-Insara baqgħu jiġu attakkati bl-aħrax u d-batija li dawn iġibu magħhom kienet tremenda.
Anki jekk dawn il-ġrajiet li jissemmew fit-tielet parti tas-sigriet ta' Fatima jidhru li huma xi ħaġa tal-passat. Is-sejħiet tal-Madonna għal konverżjoni u tal-penitenza li bdew fil-bidu tas-seklu 20 għadhom f'waqthom urġenti għall-aħħar. Fl-1996 SSTA Giovanni Paolo II kien qal: Is-sinjura tal-messaġġ tidher li taf taqra s-sinjali ta' żminijiet, is-sinjali ta' żmienna b'intwizzjoni speċjali. L-istedina bl-waqfien tal-Imqazza Marija biex nagħmlu l-penitenza mixejn għajr il-manifestazzjoni ta' tħassib tagħha bħala omna għal dak li jista' jiġri lill-umanità li għandha bżonn kbir tal-konverżjoni u tal-maħfra. Il-Kardinal Sodano SSTA kien għalaq dan il-messaġġ tiegħu billi jgħid illi biex il-fidili ġifieri il-poplu talla jirċievu u jifhmu aħjar il-messaġġ tal-Madonna ta' Fatima, il-Papa qabbat il-kongregazzjoni tad-dottrina tal-fidi biex ixxandar it-tielet parti tas-sigriet wara li jkun ġie preparat u miktub kummentarju xieraq. Għalhekk SSTA hekk hemm illum naqaf hawnhekk darb'oħra nibda ħanaqra dan il-kummentarju SSTA partijiet minnu illi ifissru din il-viżjoni profetika illi it-tfal ġewwa Fatima irċevew. Hekk f'dal-mument nixtieq sempliċiment nieqaf u nirrepeti b'kelma dak li qret il-Knisja għax onestament ma nixtieqx anke intom li segwu dawn ir-riflessjonijiet teħtlu f'xi polemika dwar it-tielet sigriet għaliex meta taqraw fuq l-internet isibu ħafna affarijiet li mhumiex korretti. Anka hawn Malta stess, ġifieri kien hemm mistaqsini dwar xi emails li ġieli ntbagħtu fuq it-tielet sigriet u risposta tiegħi dejjem waħda: ibqu ma' dak illi tgħid il-Knisja SSTA. Mal-Knisja ma niżbaljawx. Għandu jkollna fiduċja sħiħa fl-awtorità tal-Knisja li jagħmlu d-dmir tagħhom b'kuxjenza quddiem Alla u jagħtuna anka il-verità kif inhi, kif fuq kollox anka Sur Luċija nfisha ikkonfermat illi is-sigriet it-tielet wieħed huwa eżatt kif ippubblikatu l-Knisja u Sur Luċija wkoll tgħid ukoll ta' Fatima li mhux f'idejha biex tinterpretah, imma huwa f'idej il-Knisja biex tinterpreta it-tielet sigriet. U din hija SSTA il-mod kif verament l-Ispirtu Talla jaħdem. Persuna li tirċievi don mhux bil-fors hija tkun dak li tfissru. Hija l-komunità nisranija anka b'kariżmi differenti, inkluż il-kariżma d-don ta' tmexxija li jfissru kelma stess li tiġi minn Alla. Dan l-istess kif aħna għandna bir-rivelazzjoni pubblika, jiġifieri il-kelma Talla. Il-kelma Talla aħna nilqawha kif tfissirilna il-Knisja, mhux kif kulħadd ifissirha minn moħħu. Issa l-Knisja ħasset li t-tielet vera, it-tielet sigriet ta' Fatima kellha toħroġ interpretazzjoni tentattiva tagħha li darb'oħra propju ħankun qiegħed naqra dak li l-Knisja tallem kif għandna ninterpretaw u l-interpretazzjoni tagħha tat-tielet sigriet ta' Fatima. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-mument li kellna b'talba li hija marbuta mad-diritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien: Trinità Qaddisa nadurawk, Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-Mulej jagħtikom islem.